nixtieq ngħidlu li jien qatt ma xtaqt li ngħid dak il-kliem. Meta bdejt nikber imbagħad bdejt nifhem iktar, però dejjem bżajt, dejjem kont nibża, meta kont dejjem nersaq lejn il-verità, dejjem nerġa' lura. Da jekk qed tismani jiena nħobbok ħafna u qed nimissjak u nixtieq narak. U vera jiddispjaċini tal-li ġara. Imma jekk inqata' kollox b'wiċċ il-ġid, nerġgħu nibdew nitkellmu u noħorġu bħal familja. Jiddispjaċini pa. Vera ma xtaqx. Ma dik il-biża ġaħaditni minnek, milli narak u milli nħobbok. Għal-jum il-missier l-ikbar rigal li nista' nirċievi huwa int. Jiddispjaċini ħafna l-ispettura Luis Calleja għaliex meta semat l-istorja l-ewwel darba hija mnitni. Il-verità kienet dejjem li missieri qatt ma missni. Maħfura u lesta għamilta pubblikament waqt li kienet ħdejja fil-qorti kostituzzjonali quddiem l-imħallef Ġejar Mikallef quddiem l-AG quddiem in-nies li ma kien hemm hemmhekk li jiena pubblikament ngħid tifla hija maħfura m'għandha xejn għal xejn għal xiex titlob maħfra.